Pakkett ta' fondi tajjeb ħafna mill-Unjoni Ewropea għal Malta s-7 snin li ġejjin, pakkett ta' 1128 miljun euro għal pajjiżna. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Malti Lorenz Gonzi wara sija twal ta' stennija iżda sa fl-aħħar il-qbil fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea intlaħaq u Malta ħadet pakkett mill-aqwa għal ġid tal-poplu kollu. Soddisfazzjon kbir ngħid illi l-ammont totali illi Malta rnexxielha tinnegozja li anfisha jaqbes il-biljun euro li jfisser illi ġibna ammont ta' flus daqs li kieku Malta baqgħet Objective One f'dan il-7 snin li aħna qudiemna. Daw kienu negozjati diffiċli ħafna huma negozjati li saru għabbażi tal-argumenti li Malta għamlet mill-bidunet illi kienet ġustifikata fl-argumenti tagħha, però rrid ngħid kienu ibsin tant li bqajna ninnegozjaw sal-aħħar minuti tal-laqgħa li kellna llum. Imma għandna nkunu sodisfatti, da jfisser li pajjiżna għandu fondi issa li jkun jista' juża għal koeżjoni, għat tkabbir tal-ekonomija, l-agrikoltura tagħna, għal għawdex b'mod partikolari, għaliex qed nieħdu ċertu deċiżjonijiet biex parti minn dawn il-fondi issa jmorru speċifikament tal-għawdex. Il-ftehim fi Brussell intlaħaq wara 24 sija ta' negozjati b'sin partikolarment tul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Kif ħabbar il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy, il-budget għas-7 snin ta' bejn l-2014 u l-2020 se jkun ta' 908 biljun euro. Fil-verità din iċ-ċifra tfisser li kien hemm tnaqqis ta' 34 biljun fil-pakkett globali ta' 27 pajjiż iżda mhux għal Malta. Il-Prim Ministru qal li negozjati ta' pajjiżna kienu diffiċli u sostna li Malta ħadmet biex tieħu pakkett tajjeb ħalli tkompli tiżviluppa. Malta ħadet il-fuq minn biljun euro li kienu frott in-negozjati u l-argumenti ġustifikati illi għamel pajjiżna, sostna l-Prim Ministru. Il-fondi se jkunu jistgħu jintużaw għal ħolqien tax-xogħol, għall-agrikoltura, għal għawdex u għal kompetittività. Malta kien l-aħħar pajjiż li aċċetta l-pakkett finanzjarju bil-Prim Ministru Lorenz Gonzi baqa' sal-aħħar jinsisti li jitjieb il-pakkett ta' flus li minnhom se jibbenifika pajjiżna kif fil-fatt ġara. Il-Prim Ministru ringrazzja lil Richard Kakija Caruana illi kien ilu xhur sħaħ jikkoordina l-proċess tan negozjati u lir-rappreżentant permanenti għal Malta Marlin Bonnici għas-sem tagħhom biex intlaħaq dan il-ftehim. Robert Cremona għal Net News minn Brussell.